Sultan tas-sema u l-ard. Mill-kodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fis-snin. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl ikeċċi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Magħna llum nilqgħu lil saċerdot missjonarju mill-Arġentina, Don Michele Pertini, li jinsab fuq missjoni fi Sqallija nitolbu għalih u għall-missjonarji kollha. Illum qegħdin niċċelebraw eżis ħuti tifkira għażiża ħafna. Il-martri tal-Korea, San Andrea Kim Tae-gon u San Paul Kong Hasang u sħabhom martri. Il-fidi kattolika daħlet fil-Korea permezz ta' xi lajċi Koreani qalbjiena u komplet tixteret u tissaħħaħ bil-predikazzjoni u l-apostolat tal-ħafna missjonarji. San Andrea kien l-ewwel saċerdot Korean u sofra l-martirju ħdejn Seul fl-1846 u San Pawl kien katekista lajk li ġie msallab fit-22 ta' Settembru tal-1839. Magħhom illum niċċelebraw it-tifkira ta' 3 isfijiet, 8 saċerdoti u 92 lajċi irġiel u nisa, xjuħ, żgħażagħ u tfal li bejn is-snin 1839 u 1867 sofrew il-martirju għall-fidi tagħhom f'dak il-pajjiż. Ġew ikkanonizzati mill-Papa San Giovanni Paolo II fl-1994. Hija ġrajja straordinarji żiskuti tax dawk il-missjonarji lajċi mhux qassisin li daħħlu l-fidi tal-Alla fil-Korea qegħdin ngħidu xi 200 sena qabel marru l-missjonarji bdew il-fidi kattolika fil-Korea bil-moħħbi. Dak kienu jgħadduha minn ġenerazzjoni għall-oħra, jgħidu lil xulxejn jeħtieġ nimxu wara l-imsallab u beqgħu jgħozzu l-fidi ta' Kristu fil-moħħbi għal xi 200 sena sħaħ. U meta marru l-missjonarji fis-seklu 17 1800 isibu diġà hemm l-insara bil-moħħbi eżis ħuti. Mbagħad qamet dil persekuzzjoni kontra tagħhom li ħafna minnhom sofrew il-martirju għal Ġesu, saħansitra kienu msalba bħal Ġesu ta' eżis ħuti. Il-martri huma l-aqwa xhieda li għandna fl-istorja tal-Knisja eżis ħuti ta' mhux biss xi ħajja tixbaħ ta' Ġesu, imma mietu b'mewt bħal dik ta' Ġesu eżis ħuti. X'tagħlima kbira għalina. L-ewwel nett fil-Knisja tal-lum fejn is-saċerdoti qed jonqsu u kemm iridu jkunu l-lajċi li jieħdu responsabiltajiet fil-Knisja. Tridu tkunu intom eżis ħuti. Il-Knisja mhux aħna l-qassisin ta'. Il-Knisja l-familja tal-li aħna l-koll flimkien. Aħna m'għandniex post ta' privileġġ. Huwa servizz, is-saċerdozzi huwa servizz. Kull wieħed minna għandu servizz differenti. Il-mulej lili sejjaħli biex inservih bħala saċerdot. U lilek isejjaħli biex inservih bħala om, bħala missier, fuq ix-xogħol, kull fejn inkunu. Ejjew għalhekk eżis ħut illum nitolbu għall-Knisja biex l-ewwel nett ikollna lajċi impenjati fil-Knisja u biex it-tieni l-iktar importanti biex inkunu xhieda tal-fidi tagħna kull fejn inkunu. Il-mulej mhux jitlobna xhieda billi nċarxru demna, il-mulej qed jitlobna xhieda billi nagħmlu s-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum biex nagħmlu rrida tiegħu. Ħanieqfu ftit fiskiet u nitolbuh jaħfrinna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Rose Azzoppardi
nitolbu. U Alla, Int ħlaqt lill-bnedmin kollha u tajthom il-fidwa b'mod tal-għaġeb sejjaħt tal-fidi kattolika lill-poplu li għażilt għalik fil-Korea u wassalt lill-qaddis immartri Andrija, Pawlu u sħabhom għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Għatina li bl-eżempju it-talb tagħhom aħna wkoll iseħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, qiegħed niktiblek dan għalkemm għandi tama qawwija li m'għandumux ma niġi għandek. Imma biex jekk indum ma niġi tkun taf kif wieħed għandu jġib ruħu fid-dar ta' Alla li l-Knisja ta' Alla l-ħaj, kolonna u pedament tal-verità. Bla ebda dubju kbiru l-misteru tar-reliġjon tagħna u der fil-ġisem kien iġġustifikat bl-Ispirtu, der lill-anġli, ix-xandar fost il-pagani, emnuħ fid-dinja, ittieħed fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Ir-rot ħajr lill-mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Gbar huma l-emejjel tal-mulej ifittxuhom daw kollha li jitaxqu bihom. Salm l-emejjel tal-mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-mulej, għal dejjem tiqpa l-ġustizzja tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu twajjeb u ħanin il-mulej. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. U jagħti l-għajxien lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' emilu meta qassam lilhom art il-ġnus. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ma' min mela se nxebbaħhom in-nies ta' dan iż-żmien lil min jixbħu. Jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza jgħidu lil xulxejn u jgħidu: daqqejnielkom il-flawt u ma sfintux. Għannejnielkom għanja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew ġi Ġwanni l-Battista la jiekol ħobs u lanqas jixrob imbejt, u intom tgħidu li għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu waraw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbejn. Imma l-uljiet ta' Alla kollha taw raġun lill-għarf tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Qegħdin ngħixu fi żmien li fih eżis ħuti il-moda saret importanti ħafna. X'hekk ħafna joqogħdu attenti kif jilbsu li jkun jaqbel mal-moda ta' żmien u kif jidhru minn barra b'xi mod biex kif ngħidu jiffittjaw jew jispikkaw għax il-bniedem tal-lum donnu
biex jispikka, biex jidher kif jgħidu bl-Ingliż that he stands out, biex jidher qalb il-folla, donnu lest li jagħmel minn kollox kultant anke l-ħmerijiet. Għax forsi kultant eżis ħuti, jekk fil-fond ta' qalbna mhux kultant ħafna drabi, ma jkunniex il-paċi, jekk ma nkunux f'paċi mal-Alla, u allura f'paċi minna nfusna, l-attenzjoni ta' barra ssir l-iktar ħaġa importanti mbagħad, għax dik trid tagħti isa il-vojt li jkun hemm ġo qalbna u x'hekk. Qegħdin ngħixu fi żmien pereżempju imma li hemm modi jew moda u x'hekk ġdida. Il-moda li ħafna anke nsara, anke hawn pajjiżna, iħobbu jgħidu ħafna anke kontra l-Knisja. Kontra l-Knisja qed ngħid jikkritikaw, jidħlu f'dak il-manija tal-kritika, mhux qed ngħid għal dik il-kritika ġustifikata, hemm kritika li stajjeb li ssejr, hemm kritika ngħidulha constructive criticism mhux hekk, kritika kostruttiva li Alla ħares ma ssejx fejn hemm xi ħaġa li missewwa, Alla ħares ma tiġix ikkritikata dak li mhux sewwa għax inkella tibqa' għaddejja u x'hekk. Però jridu nqogħdu ħafna attenti jeżis ħuti għax kultant ix-xitan ifess f'silna u x-xitan jeżisti ta' jeżis ħuti. Fulton Sheen kien jgħid u kellu raġun li x-xitan u fl-aqwa tiegħu meta wieħed jibda jgħid ix-xitan ma jeżistejx. Ovvjament għax bniedem armat, bniedem afżat nofsu armat jgħid il-Malti u hekk hu. Allura jekk wieħed jgħid ix-xitan ma jeżistix mhux se joqgħod attent u x'hekk. Ix-xitan ifess f'sinna f'widnejna biex nibdew nikkritikaw il-ħin kollu. Għax meta inti tikkritika xi ħaġa qed tagħti raġuni lilek innifsek biex ma taċċettajiex. Jekk jien nikkritikak, jien qed ngħid minnek ma jista' joħroġ xejn tajjeb, u allura ma naċċettakx. Għalhekk jridu nqogħdu attenti d-differenza bejn kritika kostruttiva u kritika negattivi għadejn. Kritika kostruttiva jien ngħid isma' dil ħaġa fija dan il-ħafna tajjeb, prija fija wkoll dawn id-difetti, u allura ma narmijiex. Kritika distruttiva hija meta tara xi ħaġa b'difetti biss. U narmija allura u x'hekk. U bl-Ingliż saying ieħor throw away the baby with the bath water jgħidu u x'hekk. Jiġifieri tarmi kollox it-tajjeb u l-ħażejn ta' xi ħaġa. Illum qed ngħid dan fuq il-Knisja għax San Pawl tafu x'qalilna fl-ewwel qari u x'hekk x'intkellem il-Knisja. Qed nikdbilkom dan għalkemm għandi tama qawwija li m'għandhomx maniġi għandkom. Imma biex jekk indum maniġi tkunu tafu kif wieħed għandu jġib ruħu fid-dar ta' Alla li l-Knisja ta' Alla l-ħaj, kolonna u pedament tal-verità. Eżis ħut il-Knisja mhijiex jien ta' bħala saċerdot, laqqas l-isqof laqqas il-Papa. Il-Knisja l-komunità tagħna li nemmnu vera l-Papa għandu l-missjoni unika li jkun ir-raj tal-Knisja kollha li isqof għandu l-missjoni unika fid-djoċesi tagħna li jkun ir-raj tagħna, però fiċ-ċentru tal-Knisja hemm Ġesu. Huwa l-blata li fuqu hija mibnija l-Knisja tiegħu. U allura anke jekk naraw id-difetti fil-Knisja ma tafx hemm difetti, il-Knisja magħmula mill-bnedmejn. Kieku kienet Knisja perfetta fil-Knisja m'hemmx posti għax jiena mimli difetti. U naħseb ħafna minna nistgħu tgħidu bħali u x'hekk. Kieku l-Knisja kienet għal perfetti biss, kemm ikun hawn minna fil-Knisja, eżis ħuti. Però ma rridux ninsew li fil-qalba tal-Knisja hemm Ġesu. Il-Knisja waqqafha Ġesu. Ġesu huwa fiċ-ċentru tagħha. Ħanerġa' ngħid mhux biex ma nikkritikawx fejn naraw difetti, kritika kostruttiva, biex ma nkissrux, eżis ħuti, kultant ix-xitan mingħajr ma nintebħu jfess f'sinna biex bi kliemna u b'emilna nkissru ta' inkissru, għax hekk jaqbillu, u x'hekk aħna mingħajr ma nindunaw nispiċċaw inkissru. Kif ġara wkoll fl-Evanġelju tal-lum. Mela x'ifisser l-Evanġelju tal-lum? Daqqejnielkom il-flawt u ma sfentux. Għannejnielkom għanja niket u ma ħabbattux fuq sedirkom. Ġesu qed jitkellem il-Fariżej u l-kittieba li l-ewwel ġi ġwanni bil-istil tiegħu aħrax, daqsxejn aħrax.
xem bida jipprietka blit-ton tiegħu aħrax, min qalilkom biex tiġu biex taħarbu mill-korla tal-Alla li ġejja u xek, Ġwanni l-Battista. U bdejtu tgħidu li fih xitan biex ma taċċettawx. Ġibin il-bniedem bl-istil tiegħu iktar xek ħanejdu fil-qalba tan-nies, jiekwa ant in-nies, imur ant il-midinbejn biex iressaqhom lejn Alla, u bdejtu tgħidu waraw xi bniedem wikkielu sakranazz, ħabib tal-Pubblikani u l-midinbejn f'kelma waħda, kull ma jibgħatilkom il-mulej, issibu skuża biex ma taċċettawx. Dak hu l-Vanġelu tal-lum eżis ħutieta. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej, dan mhux qed ngħidu biex nikkritika jew biex nweġġa' lil ħadd, mhux l-intenzjoni tiegħi. Qed ngħidu biex niftħu għajnejna. Għax ix-xitan għandu tattika fina ħafna kif lienna jbedna minn dak li hu tajjeb. Mela fil-Knisja kif qalilna Ġesu stess hemm il-qamħ u hemm is-sikrana. Għax il-Knisja magħmula mill-bnedmejn. X'inqalulu il-qaddejja ħaneqalgħu is-sikran qullhom le, għax ħantaqalgħu is-sikran taqalgħu magħha l-qamħ. Ħalluhom jikbru flimkien sa żmien il-ħsad, imbagħad iva. Imbagħad il-qamħ jinġabar fl-imħażen u s-sikrana tintefa' fin-nar li ma jintefiex, ma mhux bħalissa. U allura aħna jrid ikollna dak l-għaqal ġej mis-sema, dak l-erf li ġej mis-sema, fejn xi naraw il-Knisja ngħidu din hija l-familja tagħna. Knisja aħna ta' mhux tal-ġebel, din hija l-familja tagħna. Ejjew naħdmu flimkien ħalli din il-familja tagħna, l-familja tal-Alla, tibqa' miexa l quddiem, tibqa' twettaq il-ħidma tagħha kif għamlet fil-Korea u x'hekk fis-seklu 17. Tibqa' tkun Knisja tal-Qaddisin u tal-Martri, ma Knisja wkoll tal-midinbejn, għax aħna midinbejn ukoll. Però tibqa' tkun il-Knisja li permezz tagħha l-mulej ikompli l-ħidma tiegħu fid-dinja. Joġobkom qmu bil-wieqfa. Miġburin fl-imkien għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa waqt li qegħdin niftakru fix-xhieda glorjuża tal-Fidej li tul 30 sena qatt mhux żgħir ta' nsara taw fil-Korea. Nitolbu l-Alla li jkollna dik il-qawwa li wrew dawn il-qalbina biex nibqgħu sħaħ fil-Fidej u fil-ħarsien tal-kmandamenti tul ħajjitna kollha. Ħajkun mulej demm il-marti tal-Korea żerrija li tibqa' tagħti frott għal kubur tas-saltna tiegħek fost il-ġnus kollha tal-Lvant imbiegħed. Nitolbu. Għati lill-poplu tiegħek kollu, kull imkien, dik il-qawwa lill irġiel u n-nisa, iż-żgħażagħ, ix-xjuħ u t-tfal tal-Korea u rew waqt persekuzzjoni l-aktar qalila u hekk ikkonsagraw il-bidu tal-Knisja tiegħek f'pajjiżhom. Nitolbu. Ilqa' lill-qaddija tiegħek oħtna Rose u lil ħutna l-mejtejn fost il-qaddisin tiegħek ħajjitennew miegħek għal dejjem fis-saltna tiegħek. Nitolbu. Kun magħna dejjem u wettaqna fil-Fidej biex nożżuha u nżommuha bla mittiefsa kif ożżewha l-ewwel insara tal-Korea għalkemm għal żmien twejl ma kellhomx saċerdoti magħhom biex iwettquhom fil-Fidej. Nitolbu. Għatina l-għajnuna tat-talb tal-martri tiegħek biex inżommu l-bogħod minna kull ma jista' jeddet u jdajjef il-wirt tal-Fidej li ħallewlna mis-sirjietna. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-mulej nitolbu għal Knisja fl-Asja u x'hekk l-ikbar kontinent fid-dinja fejn qiegħda tikber il-Knisja bil-maqlub ta' kif inhi fl-Ewropa. Nitolbu biex tkompli tikber u biex id-demm tal-martri jkun ta' bilħaq żerrija tal-insara ġodda. Nitolbu, ismana. U nsellem minn qalbi lilkom eżies ħutna li ssegwu dil-qudiesa permezz tat-televiżjoni jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Ma nista' ninsaqat lil ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni għażiża u diffiċli tagħhom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna mod speċjali persuni li forsi jbatu għaddejjin minn xument ta' dlam fil-ħajja u dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. Ħanieqfu ftit fiskiet. Eżis ħutej, ma ninsewx l-iktar talb importanti mhux dawn li qrajt jien, ma l-iktar talba importanti dik li għandek f'qalbek int. Ħanieqfu ftit fiskiet biex il-mulej ngħidulu aħna nafu li qed tismana, inresqulu t-talba personali tagħna fiskiet ta' qalbna.
Mulej Alla li tista' kollox, il-qattalb li qed nagħmlulek illum għatina l-grazzja li nibqgħu sħaħ fil-fidi nisranija u fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek biex meta jasal il-waqt li naqdu mal-qaddisin tiegħek fis-sema ħanfaħruk għal dejjem bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-mister dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej żuniti u druh tiegħi naħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ħares bi ħniena lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni tal-qaddis immartri tal-Korea, għatina li aħna stess inkunu s-sagrifiċċju li joġob lilek għal fidwa tad-dinja bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Korea ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien illum qegħdin nitolbu mod speċjali għar-ruħ oħtna Rose Azzoppardi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, il-martri tal-Korea u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa bħala familja waħda, il-familja tal-Mulej, il-Knisja tal-Mulej, ngħidu flimkien it-talba l-għallimna Ġesu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja fenna ħin. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf Mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu.
Ejjew eżis ħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lil Ġesu għal din l-Ewkaristija. Grazzi tal-Knisja, waħfrinna mulej ta' kemm il-darba ħallejna d-difetti tal-membri tal-Knisja jagħtulna n-natura vera tagħha li l-Knisja hija il-ġisem mistiku tiegħek. Inqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel tal-qalbina aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Qaddisin Marti tal-Korea, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk missier biex brabta sħiħa ma' Kristu inħabirku fil-Knisja għal fidwa ta' kulħadd bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.